Għalkemm tradizzjonalment il-sinna ma nassoċjawhx ma' xjenza u teknoloġija, xorta għandna volum kbir ta' kliem marbut ma' dawn l-oqsma. Dawn ir-reġistri tkattru minħabba aktar għarfien dwar id-dritt tal-aċċessibilità għall-informazzjoni u l-ħtieġa ta' terminoloġija aktar preċiża fit-traduzzjoni tal-liġijiet Ewropej. Fil-vokabularju għandna kliem li jkun ta' kulħadd, sewwa bħal mejda, siġġu, ktieb, eċetera. Imbagħad għandna kliem li jkun ta' qasam partikolari. Pereżempju jekk ngħidlek paritu kons, dak huwa kliem ta' sajjiet, ta' min jaħdem, ta' min jipprattika d-delizzju jew xogħol huwa fis-sajt. Jew jekk ngħidlek innaf ix-xellel u ġarrab, dak huma verbi huma parti mill-lingwaġġ mill-vokabularju ta' min jaħdem fil-ħijata sewwa tal-ħajjata. Ġieli saħansitra jkollna kliem li għal f'mestier f'kategorija ifisser ħaġa u f'kategorija oħra jfisser xi ħaġa oħra. Pereżempju jekk ngħidlek il-pjanta għal ġardinar tfisser xitla u hekk u għal perit pjanta tfisser xi ħaġa oħra huwa disinn. Issa, u dan huwa parti mill-kliem tekniku. Issa fil-Malti għandna oqsma li l-vokabularju tagħhom huwa żviluppat ħafna. Pereżempju ftit ilu semmejna l-ħjata, is-sajt, il-bidja, ir-reliġjon. Imbagħad għandna oqsma oħrajn li qishom għadhom fil-bidu sewwa. Pereżempju meta nitkellmu dwar il-kimika, meta nitkellmu fuq il-fiżika, naf il-ġeoloġija, il-filosofija forsi. Qed nidħlu fuq sma li huma daqsxejn speċjalizzati u li dan l-aħħar bdejna nitkellmu dwarhom bil-Malti. Sewwa dan l-aħħar jista' jfisser numru ta' snin, imma milniex ħafna nitkellmu dwarhom bil-Malti. Allura it-terminoloġija sewwa t-termini jista' jkun għadhom ma ġewx żviluppati jew qegħdin fil-proċess li jiġu żviluppati. Hawn ħafna sforzi ta' nies li qegħdin jippruvaw jiġbru it-termini li jużaw nies ta' sena partikolari. Fid-Dipartiment tal-Malti tal-Università isiru ħafna teżijiet ilhom isiru għal snin twal. Nitkellmu fuq l-aħħar 30 sena jew aktar ta' studenti li jmorru jintervistaw nies minn oqsma differenti, sewwa mela nies li l-qasam tagħhom huwa pereżempju l-piroteknika, il-lob tan-nar. Hemm aħna użajt kelma teknika u xekk il-piroteknika. U daw ikollhom il-kliem tekniku tagħhom inklużi xi sustanzi kimiċi għax bil-forsi tuża sustanzi kimiċi li jintużaw naturalment fil-ħdim tal-lob tan-nar. Jew inkella jkollok studenti li intervistaw skrapan jew jinnaf il-kliem tal-mastrudaxxa. U li kemm il-darba joħroġ f'dawn ix-xogħlijiet u li mhux biss kliem differenti għandek fil-qasam, imma ġieli jkollok forom differenti. Ħanati eżempju mis-sena tal-mastrudaxxa. Jekk ngħidlek il-kelma bib, il-plural ta' bib tgħidli mhux bibien, l-iktar ngħidlek hemm il-plural bwieb bħal meta ngħidu nfetħu bwieb is-sema, imma l-iktar li nużaw hija l-bibien. Imma ħafna mastrudaxxi meta jkollhom jinnaf xi armarju b'ħafna dak li jkun ngħidilhom bibien żgħar u ma jgħidulhom bibiet. Sewwa jiġu l-plural ta' bieba hemmhekk jużaw bibiet. Jew inkella għal dar, sewwa dar, il-parti tal-ġisem darna, mis-soltu ma nużawx plural, jekk insaqsik x'inhu l-plural ta' dar, tibqa' tħares lejja aktar għax ma nużawx. Imma il-mastrudaxxi jkollhom bżonnu il-plural, pereżempju meta jkun qed jagħmlu id-dar ta' ħafna siġġijiet jew id-dar ta' xi gwardarobba. U hemmhekk jużaw għandhom plural jgħidu d-darien. Sewwa jgħid pereżempju fadalli nixkatla d-darien, pereżempju d-darien tas siġġijiet. Daw juruna li mhux biss kliem għandek, ġifieri meta nitkellmu fuq reġistru fuq qasam, mhix biss kwistjoni li tiġbor il-kliem, imma anke li tara kif jitħaddem sewwa dal-kliem il-grammatika. Imma apparti l-ġbir, sewwa l-ġbir li isir, qed isiru sforzi sbieħ ħafna ta' nies li jippruvaw jissuġġerixxu jipproponu kliem tekniku għal qasam partikolari. Pereżempju fl-Unjoni Ewropea hemm rivista jisimha l-Aċċent li kultant ikollha supplement li tixbor daw termini li jinħolqu. Pereżempju hemm supplement dwar is-sustanzi kimiċi. Sewwa, ġifieri bħalma
jista' jkollok sustanza kimika bl-Ingliż, bit-Taljan, bil-Franċiż, bl-Ispanjol u l-bqija, jista' jkollok dat terminu bil-Malti. Sewa huma jissuġġerixxu skont mekkaniżmi tal-lingwa kif tiġi dik il-forma bil-Malti. Sewa ġifieri pereżempju jkollok l-idroġenu għal-ħajtroġen jew in-nitroġenu. Sewa bħal dawn hemm ħafna sforzi oħrajn, pereżempju hemm kodba. Hemm dizzjonarji ta' termini finanzjarji, sewa dizzjonarji kodba li jiġbru termini tal-flus, tal-ekonomija, tal-negozju, tal-kontabilità, tal-accountancy, sewa ngħidu. Jew inkella dizzjonarji bħal ta' Oliver Frigieri, dizzjonarju ta' termini letterarji, ġifieri il-kliem, il-vokabularju li jintuża fl-analiżi fix-xjenza li tistħarreġ il-letteratura, sewa l-mekkaniżmi tal-letteratura, teoriji tal-letteratura. Hemm kodba ta' Joe Frigieri li jiżviluppaw it-terminoloġija sewa l-lingwaġġ tal-filosofija bil-Malti. Hemm kodba oħrajn dwar is-soċjoloġija bil-Malti. U nibqgħu sejrin hekk, dawn huma ħafna sforzi sbieħ li qed juruna modi ġodda li l-Malti jista' jterraq tulhom. Sewa hemm setta kodba sbieħ ħafna ħarġu milux jisimhom id-dinja darna. Sewa kodba li jesploraw il-ġeografija, allura nkoqsma bħal ġeoloġija, jew jinaf il-partijiet tal-vulkan pereżempju bil-Malti u tarahom imħadmin bil-Malti. U tajt għaliex le, ġifieri jekk għandek daw it-termini bil-Ġermaniż, bil-Franċiż, jinaf bil-Pollak, għaliex m'għandekx ikollok bil-Malti wkoll. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.